Ara, ġraw xi episodju f'ħajti li bidluk u terrealizzaw, per esempio il-mowt ta' messiem li kienet 17 sena. U xuri waqt li qed naraħ imut għal xarejn sħaf koma tajt dik jien qiegħed pożizzjoni bħalissa. Ma jridx ikolli rigrett waħda. Dik ġitni frasi. Jiġri waqt li tmut missierek kont qed tgħid. Kont qed ngħid hekk, għax dak kien unconscious, xarejn sħaf jiġifieri xejn. Nista' nistaqsi x'kell brain tumor. U truthfully li jibġik moħħok ta' timmarja taħdem u tgħix inti sewwa 30 sena ta' ħajtek, job pereżempju li ma jogħġbokx, għandu eżempju żgħir. U inti taf biżejjed, inti taħdem 8 sigħat u tagħmel 8 sigħat triqet, ma għandek at least terz ta' ħajtek inti fuq qed tagħmlu fuq xi ħaġa li mhux neċessarjament forsi toħgos tagħmlu. Hekk rid inkun jiena. U bejt insaqsi daw id-domandi, dak iż-żmien kont qed nistudja għal engineer li kien missieri, kont il-fatt kien president tal-inġinier u hekk u isni kont ħamur fil-footsteps tiegħu. Ipprovajta sena wara ħassejtni ħakkun fix-shadow tiegħu mhux xi ħaġa li kienet toġobni. Mod impulsiv għad ħamur għall-perit u għamilt forsi 5 snin hekk dik id-direzzjoni u mbagħad waqgħet kollox kompletament. Kemm don perit, sorry? Le, mhux perit. Kont fil-tistudja l-perizzja, sorry. Ġifieri kont naħdem ma' periti u kont qed ninforma ruħi b'da x-xogħol għax ikun naf iktar fuqu, ma ġobni x-xogħol, paga tajba u kollox. Imma ma kienx deep down kif għad li konti ġajli ma' xi ħadd ma' grupp l-ewwel hemm ta' 12 sena, ġifieri konti ġa naf li xi ħaġa rid nagħmel jiena. U l-ar ħaġa biex nżid biex nirrispondik, l-ar ħaġa li tista' tagħmilli li tajli le. Jew impossibbli, ma tax tagħmilha. U dak iż-żmien jekk illum l-arti għandha xi forma ta' tabu li din mhix professjoni jew l-entertainment ma tax tagħmel, tista' biss timmaġina kif kien 30 sen ilu u nista' biss nimmaġina jien kif kienet 60 sen ilu. Nista' biss nimmaġina jien u nista' nimmaġina ħadd ieħor 30 ilu. So, considering li in-norma ma kienx din u di xi ħaġa li xtaqt nagħmel, dik kienet challenge. And when challenged, fil-fatt dejjem ngħid jiena, iktar ma jkoll jiġu challenges qudiemi, iktar jiġuni idejat. Iktar nħossni nirreaktija b'mod pożittiv għaliha. So, dik oħra li tista' tgħid nista' nikkonkludi fuq innifsi qed ninduna biex qed saqsini d-domanda. Ma ħobbx nitkellem daqshekk fuq imma qed tgħidli għandek problemi għax hekk għandna xi erba' sigħat fuq biss. Na, ma biex nirrispondiha biex nipprova nfittex ir-raġunament kollu. Dik tkun one of the things. Kurzita, challenges, noħodhom tunnel vision, ġifieri. Tunnel vision totali. Mela, għat ħafna affarijiet vera interessanti li ħansaqsik għat affarijiet dwarhom. Ma li moġbokx kien l-inġenerija infisa jew il-fatt li kieku batt il-modija tal-inġenerija kont se dejjem timxi fid-del tal-papa? Le, l-ewwel instinct l-inġenerija nifisha toġobni ħafna. Però mhux taġobni il-fatt li għandek problem solving joġobni ħafna u tistgħu ħafna minnha dik. L-arkitettura xi ħaġa espressjoni artistika u dik taġobni ħafna minnha. Ir-restrictions li jġibu magħha ma tnejn li huma ma moġbunix. Diktar forsi diktar ovvja li biex jifhmuni n-nies. Mela jekk inti qed tagħmel pjanta xi ħadd pjanta ġifieri tfinġi għal xaċċa binja jew xi ħaġa jew whatever it is. Trid tagħmilha fil-konformi ta' dak iż-żmien PAPB kien jisimha mela mhux planning authority, PAPB kien jisimha. U jgħidulek bil-fors bil-ballabostri u aluminium gold. Jekk jiena l-espressjoni rrid nagħmilha xi ħaġa differenti. Għalfejn tagħmel dar restrictions. U dak iż-żmien kienet hekk u kien dejqitni b'mod tal-ħaġa. Ma kien hemm dik restrizzjonijiet, imma ovvjament overpowered jew overwhelmed naħseb fuq il-fatt li jiena qalbi minix ġemmur lura għal dak l-episodju meta missieri imut. I have to be true to myself. Irid ikun onest miegħi nnifsi jiena qalbi fejda, mhux mużika. Mela għall-volja diffiċli, għall-volja probabbli għandhom raġun kull ma nitjgħidlek impossibbli u nsija, imma laqas nipprovaw. U mhux bi plan B, għax plan B, plan C, jiġifieri għal kollu qali ħataqa, ħatmur għal plan B u plan C.
dak il-moment fejn inti ġejt which in which mal-mortalità bħala kunċett. U jekk konna neżajt għadu fer. Kellek 17 sena, fem, għandi tfel għandu 15, nimmaġna li kiku jaffaċċa dak il-moment, nasib ħajamel ħafna proċessi maturi fil-verità ta' 17 sena, iktar u iktar. Dak l-inkontru mal-mortalità li ovvjament t-spiegali da bidlek. Jow biddel il-mod kif inti kont sessus wara l-bqija ta' ħajtek. Mux ħanamlu, ma konċ les namlu compromises fuq dak li nixtieq nagħmel. Għax inti taf, għax eventualment taf li inti se tasal f'dan il-punt kulħadd ħajasal u minkejja li xaġa li għedu l ħafna nies inti kont qed tinteraġixxi magħha first. Dak il-mument drammatiku. Kemm għadek taħseb dwaru f'mumenti fej trid tagħmel deċiżjoni, pereżempju? No. Nixtieq iktar imma le. Totalment kien perjodu partikolari li tani biżejjed saħħa u determinazzjoni li nagħmel dal-pass għax meta nagħmel dal-pass għamiltu f'punt fajti fejn affarijiet kienu sejrin tajjeb. Il-financial li kollox tajjeb kien settled u minn hemm mortal. Uncertainty fenomenali, ġiviri. U kif iġibru hekk inti? Fl-inċertezza. Bravi. Sorry? Kif iġibru hekk fl-inċertezza? Tunnel vision. Assolutament, ċert, li najtu għadan, najt isma. Kem 7 biljoni nis fid-dinja, 8, jekk hemm sezzjoni minn dan nis li jirnexxilhom, dan mhux umani bħali. Mhux l-istess affarijiet għandna. Xem għax barrani da kollu, xini raġuni li m'għandix taħdem di. Xu dik oħra, tinformani b'determinazzjoni li jiena ngħid li mhix ħaġa impossibbli. Irdi kollok lodda li irdi kollok tinforma ruħek, titgħallem, ma' affarijiet oħra li jiġu magħha, mhux tagħtek tistenna l-bajta taħħa, għax mhux realistika. Għajr Pero dik biz, dak il-periodu li kien daqsek kataklizmiku. But the next one, iġviri il-punt liħor, li nqablu ħafna, naflet nisama vera stupida, problema tamil sens, imma jena lija li ikollok it-tfal u l-mewt u ma simili ħafna, just on the opposite sides. Imma l-intensità tagħha u l-emozzjoni tagħha hija l-istess. Ħafna. So, l-unika darba li ġajt ftakart f'dak il-perjodu kien meta kelli it-tifla. L-ewwel tarbija li kelli l-lum għandha 23 sena. Ġifieri allura dak iż-żmien jiena l-ewwel ħaġa l-mewt hija l-iktar ħaġa fair fid-dinja biex ta' mhux għandek flus jew whatever int minn int kulħadd ħajmut, fair. U li meta inti jkollok it-tfal tatik ċertu validation. Tipo l-għallu għamil ċaħda tajba fajt, il-għallu tajt ħajja. Tar minn ekk istu għamil. That's it. U tatik isu garanzija l-ferħ li anka jek ma jkollokx, ma tkunx biljonarju ma jkollokx. Jow timli l-ek xe void, li forsi inti dejjem t-realizza li jeżisti. You carry along with it, you know. Jena l-iktar mot li sibt preċiż biex niddeskrivi li ħassejti meta twildiet it-tifla tiegħi li kien hemm parti minn qalbi li ma kontx naf li teżisti u twellit tat-tifla tiegħi sfronda dik il-parti u qalli inti għandek dik il-parti ta' minnek u hija unfair ħafna ma. Unfair għax jien naf l-om minna dura imma li t-tifla nħobba b'mod li jisboq kull kwalità ta' mħabba anka li kien nifsek. U vera xina fl-imi ma tħobnix l-istess. Ħanajda kifini. Jinatlek minix a people's person u ma taqafx biss mal-ċirku estern, manki intern, b'eċċezzjoni ma tfal. Iġviri, insibel għaxaj diffiċli biex nanna il-ċaħat jew hekk, ma namilix, namila. Ovvjament. U meta għol moment biex nħogos ma sabi, I let go u memx kantonieri, that's fine. Imma mux ħanajlek li għalek I might come across forsi da xej jew stramp jew cold ma nafx jista' jkun. Because it is hija xi ħaġa interna fija anyhow, ġifieri qed parti probabbli mill-personalità tiegħi. U jista' jkun li infittex l-arti u l-mużika fil-każ tiegħi għax hija l-aktar forma ta' espressjoni
comfortable li jiena nħoss mal-kumplament tad-dinja. Mela, tlaqna?